Joseph Buttigieg ta' 46 sena mill-Marsa wieġeb ħati wara li tressaq il-qorti mixli li kommetta bosta serq fosthom fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u li huwa riċedif u li kisser il-kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża. Fost l-akkużi li ġie mixli bihom hemm serqa ta' valur akbar minn €2,300 fl-Ajruport nhar it-3 ta' Novembru. Dan wara li huwa seraq €6,000 f'ġojellerija minn tieqa ta' ħanut fost l-oħrajn u ġie akkużat ukoll li seraq oġġetti oħra minn pompa tal-petrol fil-qrib u li prova jisraq oġġetti oħra. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Xavier Baldacchino u Carl Roberts tenniet li ddiskutiet mad-difiża u mal-akkużat u l-prosekuzzjoni stqarret li dawn ir-reati saru minħabba problema kbira li l-imputat għandu b'vizzju ta' droga. L-avukata tal-għajnuna legali Marta Mifsud stqarret li wieħed irid iħares lejn l-aspett riformattiv u l-pjena għandha tagħti kull trattament kontra l-vizzju ta' droga, xi ħaġa li proponiet anke l-prosekuzzjoni. Is-sentenza tiegħu ser tinqata' fit-12 ta' Novembru. Konrad Dimek ta' 47 sena minn San Pawl il-Baħar intbagħat 7 snin ħabs wara li ġabar €5,650 b'depożiti fuq kirjiet ta' appartamenti li ma kinux tiegħu. Huwa kien akkużat b'total ta' 23 reat li jinkludu bosta akkużi relatati ma' miżappropriazzjoni ta' fondi u frodi. Il-vittmi li huma kollha barranin belaw il-lixka tiegħu wara li raw reklami fuq is-sit Malta Park u ħallsuh depożiti ta' bejn €250 u €1,100. Madankollu meta kien jasal iż-żmien biex jidħlu joqogħdu fl-appartamenti kienu jsibuhom diġà okkupati. Fis-sentenza l-qorti preseduta mill-Maġistrat Marsen Farrugia innotat li huwa kien ammetta f'Settembru ta' din is-sena wara li kien imressaq l-ewwel darba f'April tas-sena l-oħra. Il-pjena kienet miżjuda b'2 gradi minħabba li r-rejat kien wieħed kontinwu u bekk sar fuq medda ta' żmien u kellu wkoll sentenza sospiża ta' sentejn li issa ser ikollu jiskonta b'total ta' 7 snin priġunerija.